Il-pensjonanti f'Malta huma sinjuri żgħar. Sostna dan il-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela meta l-ħadd filgħodu kien intervistat minn ħaddiem tiegħu fuq is-Super One, ċoe uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. F'madwar siegħa u kwart ta' inċensar u intervista propagandistika magħmula bizzilla fil-kuruturi ta' Kastilja, Robert Abela fakkar diversi temi li fasslu 6 snin minn meta Joseph Muscat irriżenja minn Prim Ministru u kellu jieħu postu u. Madankollu naqas milli indirizza l-ammont ta' U-turns li kellu jagħmel il-kriżi ta' traffiku u żieda qawwija u drastika fil-popolazzjoni li ġab bideh. Fil-waqt li kellu ħin biżejjed biex jindirizza numru ta' temi, Abela naqas għal kollox milli indirizza wieħed mill-akbar inkwiet ewlieni ta' żgħażagħ Maltin u Awċin u mhux biss, ċoe l-affordabilità tal-proprjetà fil-pajjiż u l-kirjiet fejn kull ma jmur qed jiżdiedu bir-rata ta' weliet li qed jibqgħu jgħixu mal-ġenituri qed tiżdied. Iżda fil-waqt li naqas milli indirizza din il-problema ta' kirjiet kif ukoll l-istaġnar fil-pagi, Robert Abela kompla fuq li kien qal Joseph Muscat, ċoe illi f'Malta l-poplu huwa sinjur żgħir skont il-mexxej Laburista b'mod partikolari dawn huma l-pensjonanti. Il-pensjonanti li jgħidulek li aħna sirna sinjuri żgħir. L-intervista maħsuba mill-OPM injoratu warbet għal kollox is-serqa mill-kontijiet tad-dawl li sofru wħud mill-familji Maltin u Awċin dan kif Abela naqas milli jagħmel referenza għal dak li l-Arms infisha deskrivit bħala żball, ċoe kontijiet ola l-uħud kif żvelat mill-Partit Nazzjonalista aktar kmieni din il-ġimgħa. Intant waqt li ddeċida li jiddedika kwart mill-intervista għal attakki partiġani kontinwi brabta mal-Forti San Salvatur fil-Kottonera illi ħabbar illi sejna tal-ura lill-pubbliku jumejn ilu, Abela ma daħalx fid-dettall dwar kif intilef għajr illi mhux se jidħol fl-epoka tal-mument. Mhux se nkun kritiku għax l-ekonomija ta' dak tal-pajjiż jista' jkun li ħtieġet li meta tieħdet dik id-deċiżjoni li kien hemm dik il-ħtieġa. Għax inti tara kull deċiżjoni tittara fl-epoka ta' dak il-mument. L-epoka tal-mument kienet illi l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien ċew il-mexxej tal-Malta Labour Party Dom Mintoff kien iddeċida li jbieħ il-forti lil ħuħ għal prezz tal-2,000 lira Maltin u bekk witta triq sabiex dan il-forti fil-Kottonera kien spiċċa f'idejn il-privat.